17 ta' Marzu San Patrizju Isqof għex bejn 385 u l-461. Dan l-Apostlu tal-Irlanda twieled aktarx f'Wales. Fis-sena 385 f'Dumbarton l-Iskozja jew f'Cumberland l-Ingilterra kien ibem familja Nisranija u ta' pożizzjoni soċjali aktarx għolja. Ġurnata waħda meta kellu 16-il sena waqt li kien fir-razzetta missieru ġie maqbud u mbagħad mibjuħ bħala ilsier fl-Irlanda. 6 snin wara ħarab u reġa' lura lejn id-dar. Fis-6 snin li dawn fil-jasar huwa sar bniedem ta' Alla billi kien jitloq fit-tur waqt li kien jira n-naċ u bil-lejl. Imnebbaħ minn Alla, Patrizju ħarab mill-jasar u rritorna id-dar. Iżda wara xi żmien fil-ħolm kien jisma' l-ilħna tal-Irlandiżi jgħidulu ejja u erġa' imxi fostna. Sabiex iħejji ruħu għal din il-missjoni, Patrizju mar fi Franza taħt id-direzzjoni tal-Isqfijiet Amatore u Ġerman u meta waslet l-aħbar tal-mewt ta' Palladio li kien mar jivanġelizza l-Irlanda imma bi ftit suċċess u telaq biex joħodlu postu wara li ġie ikkonsagrat isqof. Madwar is-sena 432 meta kellu madwar 43 sena niżel l-art ma' sħabu ħdejn Wicklow. Il-missjoni tiegħu ħallit frott kbir, speċjalment fil-provinċji ta' fuq tal-Gżira. Hawn huwa kellu jikkumbatti il-paganiżmu, waqqaf għad kbir ta' knejjes u ta' konventi, għalkemm kien infixkel mhux ftit mis-saċerdoti saħħara pagani, imsejħin druidi li kienu jagħmlu fil-boskijiet. Wara li jagħmel vjaġġ għal Ruma madwar is-sena 442, Patrizju waqqaf is-sedi tiegħu fil-belt ta' Armagh, li saret iċ-ċentru tal-missjonijiet tiegħu u aktar tard saret is-sedi primazzjali tal-Irlanda kollha. Fil-belt ta' Naas, li kienet il-belt irjali ta' dawk iż-żminijiet, Patrizju għammet liż-żewġ ulied tar-re Leinster. Minn hawn huwa mar Munster fejn għammet lil Angus ibn ir-re. Minn fejn kien jgħaddi huwa kien jikkonverti lil kapijiet perswas li l-poplu kien jimxi warajhom. Il-Qaddis kiteb ħajtu fil-qosor u semmiha stqarrija. Huwa kien jirrifjuta li jaċċetta rigali u iddefenda lilu nnifsu kontra akkużi folozz. Kien promotur kbir tal-verġinità ikkonsagrata u kellu konvinzjoni sħiħa tas-sejħa personali tiegħu għall-appostolat. Għal ħidmietu jixraqlu tassew it-titlu ta' Apostlu Nazzjonali tal-Irlanda. San Patrizju miet fi 17 ta' Marzu għal ħabta tas-sena 461 meta kellu madwar 72 sena. U il-patrun tal-Irlanda u għall-Irlandiżi bħalma San Pawl u għall-Maltin. Il-jum tal-festa tiegħu hija btala pubblika u jinżamm hekk mhux biss fl-Irlanda, iżda kull fejn hemm komunitajiet Irlandiżi. Dak li jiddistingwi lil San Patrizju huwa l-isforzi u l-perseveranza tiegħu. Meta wieħed jikkunsidra l-istat tal-Irlanda meta l-Qaddis beda x-xogħol missjonarju tiegħu, il-biċċa l-kbira tal-ħidmiet tiegħu u kif iż-żerrija li tħawlet komplet tikber u tirnexxi, wieħed jista' jammira x'tip ta' raġel kien San Patrizju. Il-qdusija ta' persuna hija magħrufa biss mill-frott tal-ħidma tiegħu jew tagħha. Nhar 17 ta' Marzu ta' kull sena tista' tgħid li d-dinja tinżebaħ ħadra.
Hekk kif tradizzjoni li bdiet fl-Irlanda u mxiet sakemm issa leħqet anki l-aktar irkejjen imbeda mill-pajjiż li fih bdiet. Dik li xi darba kienet festa reliġjuża għal qaddis patrun tal-Irlanda San Patrizzju illum saret ċelebrazzjoni tal-kultura Irlandiża, ċelebrazzjonijiet li ma jistawx ma jkunux karatterizzati minn nies libsin l-aħdar, kpipel u kostumi u ovvjament tazza jew tnej tal-birla Irlandiżi li l-kulur skur tagħha donnu sar kulur tradizzjonali ta' din il-festa ukoll. Jingħad li l-aħdar sar l-kulur assoċjat ma' din il-festa għaliex dan il-qaddis kien juża shamrock, pjanta bitlet werqiet sabiex jispjega it-Trinità qaddisa lill-Irlandiżi pagani. Għalkemm din hija festa pubblika fir-Repubblika tal-Irlanda u fl-Irlanda ta' fuq, iċ-ċelebrazzjonijiet u l-parati ma jsirux hemmhekk biss. New York fil-fatt għandha l-akbar parata f'dan il-jum li ddum għaddejja 6 sigħat u li jieħdu sehem fiha madwar 150,000 persuna. Barra minn hekk, monumenti famużi madwar id-dinja jinxtelu bl-aħdar f'dan il-jum, bħalma huma il-Piramidi ta' Giza kif ukoll il-Kolossew f'Ruma. U għaw Malta, bosta jiċċelebrawha f'lokalitajiet bħal Furjana, Tas-Sliema u San Ġiljan. Ikun hemm parata fil-Belt Valletta fi triq ir-Repubblika, barra minn hekk wara x-xogħol bosta jinġabru għal tazza birra jew tnej fil-pubs favoriti tagħhom. Imma San Patrizzju kuntent b'dawn iċ-ċerimonji pagani? Qiegħed jiġi onorat kif jixraqlu għat-taħbit tiegħu biex ixerret il-fidi nisranija? Xi jrid minna Alla propjament? U li jgħid kunu qaddisin għax qaddis jien, l-ewwel ittra il-Pietru kapitlu 1 versi minn 15 sa 16. Kemm qed ngħixu ta' qaddisin? Kemm qegħdin verament nimxu fuq il-passi tal-qaddisin li l-Knisja tpoġġilna bħala mudelli għal ħajja tagħna nisranija? Qegħdin tassew insaħħu il-poplu Irlandiż u l-popli kollha fil-fidi nisranija li għalija San Patrizzju qaddisin oħrajn ħadmu bħeġġa l-aktar kbira. Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla inta żirt lill-Isqof San Patrizzju biex ixandar il-glorja tiegħek lin-nies tal-Irlanda. Għall-merti u t-talb tiegħu għatina lil ninsara kollha jħabbirku biex ixandru l-ġubbijiet tiegħek lill-bnedmin. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.